Id-deputat nazzjonalista Claudio Grech lejliet l-elezzjoni kien mar ifittex lin neputi ta' George Farrugia, Chris Farrugia, biex dan jiddiżassoċja ruħu mill-istorja dwar l-iskandlu taż-żejt. Claudio Grech u kollega, is-segretarju privat ta' Ostingat, Bernard Paċ, kienu marru jfittxu lil Chris Farrugia b'dan tal-aħħar jgħidlu li kien qed jagħmel ħsara kbira lill-Ostingat. Din l-istqarrija fuq id-deputat nazzjonalista tinsab quddiem il-qorti fi stqarrija b'ġurament li ġiet impoġġija l-qorti minn Chris Farrugia nnifsu. B'ġurament Chris Farrugia qal kien hemm talba minn Bernard Paċ biex nitilqu. Ġie l-uffiċċju qalli li qed nagħmel ħsara kbira lill-Ostingat u qalli isfel f'karozza kien hemm Claudio Grech li kien magħruf magħna għax kien mill-Ħamrun u kien ħaġa waħda ma' Ostingat. Grech talabni biex jiena niddiżassoċja ruħi mill-istorja u jien irrifjutajt. Fakkartu li dak li nkiteb kien id-dominju pubbliku. Fakkartu wkoll li aħna familja nazzjonalista kbira u meta kellna bżonn li tifhmuna minn okej, bistu għal George Farrugia. Din l-istqarrija titfa' lil Claudio Grech f'pożizzjoni skomda ħafna fejn iddefenda lill-Ostingat, imma għar minn hekk ipprova jsikket membru tal-familja Farrugia biex ma jkomplux joħorġu dettalji ġodda dwar l-iskandlu taż-żejt. Għal dan l-affidavit li tressaq il-qorti nhar il-Ħamis li għadda, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ma taleb da reazzjoni minkejja li membru parlamentari tiegħu jissemma b'mod daqstant ċar. Chris Farrugia jgħid ukoll li tieħu li ammetta li xaħħa mix-xiri taż-żejt kien gideb kontra Hutu. George Farrugia kien ingħata maħfra presidenzjali mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi meta Simon Busuttil kien sar deputat kap ta' Gonzi. Fl-istess affidavit Chris Farrugia jiżvela wkoll kemm George Farrugia kien qrib il-Ministru tal-Enemal ta' Ostingat u li apparti li kienu jiklu flimkien, George Farrugia kien ta' donazzjonijiet għall-kampanja tal-eks Ministru. Kien jgħinu billi jagħtih il-BMWs għall-kampanja u anke s-sala tal-familja Farrugia. Irrid ngħid li Farrugia kien middleman, kien juża ħbibirja man-nies, inkluż dawk ma' Ostingat jew viċin tiegħu, biex jasal fejn għandu jasal. Kien juża l-familjarità biex jieħu dak li għandu jieħu, u l-każ ta' Ostingat u aktar tard Tonio Fenek biex ikun jaf x'qed jiġri f'dan il-qasam. Stqarr bil-ġurament Chris Farrugia.